Il-Partit Nazzjonalista jħares il-qoddim biex jaqdi dmiru għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu kif ukoll għal ġid komuni. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-intervent tiegħu fil-Parlament fl-ewwel seduta tal-14 leġislatura mill-indipendenza l-hawn. Bħala oppożizzjoni inħarsu l-qoddim li naqdu dmirna skont il-Kostituzzjoni fl-aħjar ġid għal poplu Malti u għawċi kollu u għal ġid komuni. Hekk kif dejjem għamlet kull oppożizzjoni. F'dawn is-snin nixtiequ li din l-istituzzjoni illum bl-akbar ammont ta' deputati li qatt kellha f'din il-Kamra tkun verament tirrifletti dak li jrid u jeħtieġlu u jixraqlu il-poplu. Bernard Grech qal li l-membri parlamentari rridu jaħdmu fl-aħjar interess ta' kulħadd u fil-waqt li se jżomm l-Gvern kontabli il-partit immexxi minnu se jkun qed jaqbel dwar liġijiet li jħallu impatt pożittiv fuq il-poplu. Fl-istess waqt il-Partit Nazzjonalista se jkun ukoll qed iressaq liġijiet biex jagħti sehem aktar b'saħħtu f'dan ir-rigward ukoll. Il-Partit Nazzjonalista kompla Bernard Grech se jkun qed jagħmel dan kollu għax irid jara li l-Parlament jara qabża l-qudiem fil-ħidma tiegħu. Kien għalhekk li aktar kmieni kienu ppreżentati għatta proposti li l-partit imexxi minnu irid jara li jkunu implementati. L-appell tagħna jibqa' biex naħdmu flimkien. Però ma jfissirx illi meta ma naqblux ifisser jew xi ħadd għandu dritt li jinterpreta li dak ikun b'xi mod kontra l-obbligi tagħna. Anzi, ikun nuqqas kbir jekk bħala oppożizzjoni ma nibqgħux namlu il-parti tagħna l-ewwel ħaġa nirrappreżentaw il-125,000 ruħ illi għażlu illi jivvutaw lil din in-naħa, però iktar u iktar bħala oppożizzjoni għandna dmir kif diġà għedt lejn l-elettorat kollu. Wara li fid-diskors tal-President saret referenza partikolari għal mod kif waħda mill-prijoritajiet tal-Gvern u l-ambjent, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jeħtieġ pjan fit-tul bl-istess miri li stabbilixxiet il-Kummissjoni Ewropea ħalli l-attività tal-bniedem fil-forum kollha tagħha tħalli lanqas impatt possibbli fuq l-ambjent tagħna. Dan billi bħala eżempju nisfruttaw iċ-ċokon ta' pajjiżna biex nkunu fost l-aktar stati membri ippreparati, attrezzati u adattati għat-tibdil fil-klima, għall-ekonomija neutrali mill-karbonju u oħrajn. Dwar l-importanza ta' kwalità tal-ħajja ħjar, Bernard Grech qal li l-politiċi jridu jpoġġu l-kwalità tal-ħajja u l-mod ta' kif ngħixuha fiċ-ċentru ta' ħidmietom u dan anke fid-dawl tal-isfidi li qed jolqtu lil familji Maltin u Għawċin minħabba l-prezzijiet tal-prodotti li dejjem qed ikomplu jolew. Hawn utenna li dini problema reali li qed jiffaċċja l-poplu u li qed titfa' pressjoni qawwija fuq il-familji. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fl-impenn tal-kap tad-delegazzjoni tal-Partit fil-Parlament Ewropew David Casa biex seta' titlesta direttiva dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja li l-Gvern fl-aħħar snin injora kompletament u la darba issa nafu li din għandha tiddaħħal fis-seħħ sa wissu li ġej, il-Gvern għandu jgħaddim il-kliem għal fatti. U għamel referenza wkoll għal proċess u riforma fil-liġi tal-IVF fejn qal li l-Gvern ma jistax ikun reattiv ma' minnu fil-bżonn. Bernard Grech temm li kull persuna għandu jkollu drittijiet tiegħu rikonoxxuti u implementati b'rispett, dinjità u mingħajr diskriminazzjoni. Għax hekk biss li l-membri parlamentari ikunu denji li jissejħu rappreżentanti tal-poplu.